La meta nikkonsidraw il-ċokon tagħna. Aħna bħala bnedmin li meħudin mit-trab tal-art. U mill-banda l-oħra naraw l-infinità u l-majestà tal-Alla li ismewit ma jesawx. Mill-ewwel nintebħu li hemm dabien enormi, firda kbira għal fatt li Alla huwa suffiċjenti fih innifsu mill-eternità u aħna kreaturi ta' ġurnata. Bħal dell li għaddi u naraw allura din il-firda enormi. Aktar u aktar imbagħad. B'mod aktar aċċentwat. Meta nikkonsidraw li mhux biss aħna ħlejjaq, ma ħlejjaq mid-dimba. Ħlejjaq illi ksirnija Alla. Ħlejjaq li oriġinarment il-bniedem Alla ħalqu biex ikollu xirka miegħu u difatti hekk kien. Però żvijajna fl-ewwel ġenituri tagħna Alla għamel patt magħhom li jberikhom jekk jibqgħu jisimgħu leħnu. Difatti semgħu leħen is-serpent u allura mhux biss il-fatt li aħna ċkejknin għax ħlejja imma ħlejja rebellużi. Ħlejja xewwiexa kontra Alla. U allura x'tama fadal li aħna nistgħu nersqu le Alla tant li jilqana. Waħedna żgur ma stawx immorru. Bidi fidi kif jien ċertament tkun ġennata li l-bniedem jaħseb u fatt ħafna nies jaħsbu li kapaċi weħidhom bit-tjiba tagħhom u din minn kmieni urid din it-tendenza anke f'Kajjin li Kajjin ressaq mill-frott tar-raba tiegħu biex joffriħ il-mulej. Walla l-rofta Alla warrab dik l-offerta għalhekk ma kienx offerta aċċettabbli f'għajnejh. U allura minn hawnhekk nindunaw kemm għandna bżonn lil xi ħadd illi jirrappreżentana quddiem Alla. Xi ħadd illi jidħol għalina, xi ħadd il-Bibja sejħlu medjatur. Medjatur. Medjatur huwa dik il-persuna illi hemm żewġ partijiet li huma mifruda minn xulxin miġġielda mhumiex qegħdin jitkellmu u jieħu id ta' wieħed u id tal-ieħor u jressaqhom flimkien. Nistgħu nsejħu wkoll intermedjarju. Xi ħadd illi jidħol biex jitkellem kemm għan-nom ta' wieħed u kemm għan-nom tal-ieħor. U l-iskrittura, il-messaġġ fenomenali tagħha huwa li Alla innifsu provda dan il-medjatur. Fibnu Ġesu Kristu illi huwa Alla mill-eternità imma fil-milja ta' żmien sar bniedem bħalna u allura Ġesu Kristu huwa l-uniku persuna illi kapaċi jieħu ħsieb l-interessi kemm tal-Alla kif ukoll tal-bniedem. U għalhekk aħna bħala Kristjani ngħidu illi fi kliem l-Apostlu Pawlu illi Alla ta' bilħaq irid il-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu għall-għarfa tal-verità. Għax hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Ekku Alla huwa dispost tajjeb lejn il-bniedem minħabba l-fatt li huwa nnifsu tagħna medjatur, tagħna intermedjarju. Intermedjarju li allura irid jifhem u japprezza l-interessi tal-Alla. Ġesu qal jiena dejjem nagħmel ir-ried ta' missieri. U ma ġejtx biex inkun moqdi imma biex attwalment iwettaq il-missjoni li taħ il-missier. U fl-istess ħin Ġesu ġie biex ikun qasis il-kbir tagħna li simpatizza mad-djufijiet tagħna. Li allura esperjenzja l-istess realtà ta' ħajja bil-mart, bid-djufijiet, blejja, bid-batijiet, sofferenzi diversi illi ngħaddu minnhom aħna Ġesu wkoll tħallat magħna u assuma għalih innifsu ġisem bħal tagħna b'ruħ raġonevoli, ruħ bħal tagħna illi imtwielet minn Ludija. U allura naraw fih fi Kristu Ġesu dak li l-antiku nisejħulu il-theanthropos, Alla bniedem. Apposta sabiex il-ħallieq u l-ħlejqa issa jkun jistgħu joqorbu flimkien.
Flok medjatur nistgħu niżgħu ukoll il-tixbieħa ta' pont. Bridge. Bridge għandek biċċa art fuq naħa, il-baħar jaqsam u art oħra fuq in-naħa l-oħra. Il-bridge jaqgħad iż-żewġ partijiet flimkien. U dan huwa propjament ix-xogħol li Kristu ġie biex iwettaq. Kemm il-darba, kull fejn taqra fit-Testament il-Ġdid, sikwit issemma il-fatt li bi Kristu Ġesu sidna, jew permezz ta' Ġesu. Permezz ta' Ġesu għandna dħul quddiem il-Missier bl-Ispiritu Santu. Permezz tiegħu immorru għand Alla. Ħadd ma jista' jiġi għand il-Missier ħlief permezz tiegħi. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Dak tip ta' diskors huwa kontinwu fl-Iskrittura. Kontinwu. U allura l-idea ta' medjatur hija ħajdu hekk mifruxa matul l-Iskrittura kollha. Hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. Forsi wieħed jippilla u wieħed biss. Ma qegħdin ngħidu biex tkun medjatur adekwat, medjatur li kwalifikat u allura kapaċi twettaq xogħolok b'suċċess. Tajjeb, trid tkun kemm Alla kif ukoll bniedem u Ġesu waħdu. Allura dak in-nies li jgħidu allura r-reliġjonijiet l-oħra, diversi reliġjonijiet oħra, dan ma jgħoddux. Well, jiena inġor miegħi bunch ta' ċwievet. Bunch ta' ċwievet. Però biex nidħol id-dar, waħda biss nuża. Waħda u dejjem l-istess. Għaliex? Għax hija dik iċ-ċavetta li ddaħħalni fid-dar. U allura aħjar ikollok medjatur wieħed u effettiv milli ħafna li jippużaw bħala medjaturi mentri ma jkunux kapaċi. Fatti Ġesu nnifsu biqlubija, però bl-ikbar onestà jgħid li dawk kollha ġew qabli huma ħallilinu briganti. In-naxxej ma semgħuhomx. Jien huwa rajt tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Ġifieri vera hemm oħrajn li huma imposturi ħansejħulhom hekk, illi jippretendu illi kapaċi iwasslu l-bniedem għand Alla. Il-Bibbja tafferma mingħajr ekwivokazzjoni, mingħajr ebda dubju illi hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Aħna li trabbejna b'mod differenti qabel ma konvertejna, konna nisimgħu u konna wkoll forsi naċċettaw l-idea li hemm Marija bħala medjatriċi u l-qassisin bħala medjaturi u l-qaddisin li jitlu għalik. Duma kollha ideat illi mhux biss huma folots, però jixtħu del ikraħ fuq Ġesu Kristu. Għaliex? Għax awtomatikament jekk hemm aktar minn medjatur wieħed, allura il-Ġesu qegħdin ngħidu li mhuwiex kapaċi waħdu illi jressaqna li Alla. Huwa wisq aħjar li aħna nżommu sħiema l-Iskrittura fejn tajt li hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin li tagħlu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd appuntu. X'kien hemm jifred bejn Alla u l-bniedem? It-tnub. U min batta, min ħallas għad-tnub tagħna huwa Kristu Ġesu bil-fidwa tiegħu. Fidwa hija prezz imħallas sabiex lil sir ikun illiberat. Tajjeb, Kristu tagħlu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd biex tingħata b'xhieda fi żmien imwaqqat. Li tagħha jiena kont magħmul predikatur u apostlu nitkellem is-sewwa fi Kristu u ma nikdibx, mallem jew għalliem tal-ġentili fil-fidi u fil-verità. Pawlu wara li jsemmi l-fatt li Ġesu ġie f'din id-dinja apposta biex ikun il-medjatur tagħna, sabiex jagħti ħajtu fuq is-salib u hemmhekk hija raġuni vera tat-twelid tal-iben Alla f'Betlehem, sabiex dak li kellu jsir fuq il-Golgota jkun jista' jseħħ. Ġesu jagħti ħajtu, jagħti ġismu stess sakrifiċċju għad-dnub. Pawlu ma dan il-fatt storiku u li ġara f'din id-dinja tagħna jorbot immedjatament jgħid li din ix-xhieda għandha tingħata fi żmien imwaqqat. U tagħha jiena sirt predikatur. X'qed jgħidilna hekk? Qed jgħidilna ġifieri biex wieħed igawdi mill-medjazzjoni ta' Kristu.
Biex wieħed attwalment jersaq li Alla permezz ta' Kristu irid ikun jafu lil Kristu, mhux biss ikun sema bih. Imma wkoll emmen fih. Ġifieri wera fiduċja fih li hu kapaċi iwasslu għand il-Missier. X'qed ngħid? Qed ngħid li l-idea illi wieħed jista' jsalva mingħajr ma jkun sema l-Evanġelju għal darb'oħra se jkolli ngħid din hija idea totalment falsa. Totalment falsa. Ġesu jgħid illi dak li huwa wetta issa l-indiema għal maħfra ta' dnubiet għandhom jixxandru f'ismu fost il-ġnus kollha. It-tama għall-umanità li aħna nifformaw parti minnha hija propjament illi Kristu illi wetta il-medjazzjoni tiegħu fuq is-salib. Issa jrid illi tkun imxandra lil kulħadd. Morru fid-dinja kollha u xandru l-Evanġelju. Kieku qed jista' jsalva min għam jisma' l-Evanġelju dat tip ta' diskors isir bla sens. Isir irrelevanti. Laqas biss Pawlo jgħid kif jistgħu jemnu jekk ħadd ma jxandrilhom u kif jxandru jekk ma jkunux mibgħutin bħalmu miktub kemm ma sbieħ riġlejn ta' dawk illi jxandru kwex tajba u aħbarijiet tajba. Il-proklamazzjoni, ix-xandir tal-Evanġelju huwa essenzjali għax bih il-bniedem jaraf fejn għandu jdur, f'liema direzzjoni għandu jmur, għand min għandu jirrikorri sabiex attwalment dan iresqu lejn Alla. Għax waħedna ma stawx immorru. Bil-medjazzjoni ta' ħadd ieħor, il-Bibbja tirrikmandana anzi tipproklamalna medjatur wieħed, Ġesu Kristu. Ġesu Kristu illi meta der fostna u mbagħad l-apostli kitbu biex ifhemuna, biex jispjegawna x'irnexxielu jagħmel Ġesu Kristu, l-ewwel nett fl-ittra l-Lut kapitlu 8 vers 6. Jgħidilna illi issa Ġesu għala ministeru tant ola, u ministeru superjuri għal dak kollu li ġara qabel. Daqskemm ukoll huwa l-medjatur ta' patt aħjar. Qabel il-poplu tal-Alla kellu patt, il-patt możaiku, meta Alla tom l-10 mandamenti wara li ħareġhom mill-Eġittu wera grazzja magħhom, tajb, u Alla esiġa mill-poplu ludi illi huma jisimgħu leħnu. Jekk jisimgħu leħnu iberikhom, jekk ma jisimgħux leħnu, jekk ma jkunux ubbidjenti, Alla jiddixxiplinhom. U infatti jekk ġara. Hija storja ta' niket. Taqra t-testament il-qadim fejn tara li l-poplu tal-Alla għalkemm kellu kien magħruf bħal poplu tal-Alla, kien poplu illi ma rridx jaf balla. Imma issa, Ġesu huwa l-medjatur ta' patt aħjar li hu mibni fuq wediet aħjar għax jekk dak l-ewwel patt kien blajb, ġifieri kien mingħajr difetti, ma kienx jitfittex post għat-tieni wieħed. Ma billi sab xi jgħid fuqhom qal ara. Jiġu l-jiem jgħid il-Mulej. Meta nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Iżrael u mad-dar ta' Ġuda. Ġifieri qal anke permezz ta' Ġeremija. Ħafna sekli qabel it-twelid ta' Ġesu. Alla kellu diġà il-għan u l-pjan illi jagħmel patt aħjar. U dal-patt aħna qegħdin ngawdu minnu llum il-ġurnata. Mhux skont il-patt li għamilt ma' missirietom fil-jum meta qbadthom minn idhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu għax ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi. U jien tlaqthom, jgħid il-Mulej. Il-patt ta' Musa għalkemm kien patt tajjeb kien dajjef. Kien dajjef. Għax dan huwa l-patt li nagħmel magħhom mad-dar ta' Iżrael wa dawk il-jiem jgħid il-Mulej. Inqiegħed għalkemm differenti issa llum. Alla li sejjaħ lin-niesu inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom, niktibhomlhom f'qalbhom u nkun għalihom Alla u għalija jkunu poplu. U ma jgħalmux aktar wieħed li ieħor jgħidu għaraf il-Mulej, għax il-koll jarfuni l-kbir saż-żgħir u nkun ħanin mal-ħażen tagħhom. U d-nubietom u ħtijietom ma niftakarx aktar. Għaliex Alla jista' jagħti il-weda? Għaliex seħħet tpattija bil-medjatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu. Patt superjuri, patt aħjar illi qegħdin ingawdu minnu aħna l-koll. Ikompli infatti fuq dan l-istess ħsieb kapitlu 9, vers 13. Fejn jgħid illi fl-antik kien
kien jitraxxax id-dem tal-gniedes u tal-bdabat u l-irmiet tal-oġla, kellhom ħafna ċeremonji u ritwali fit-tempju bil-qassisin diversi, bil-festu. ħafna dettalji, però hawnhekk jgħid jekk dan kien iqaddes għall-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-dem ta' Kristu. Issa għandna xi ħaġa aħjar. Huwa sakrifiċċju reali li attwalment jaqlanna l-maħfra. Kemm aktar id-dem ta' Kristu li permezz tal-Ispirtu Etern offra lu nnifsu bl-għajb lill-Alla, inaddaf il-kuxjenza tagħkom minn emej il-mejta biex taqdu l-Alla il-ħaj. Ġisu mhux biss allura jagħtina l-maħfra, ma jagħtina wkoll il-predispożizzjoni, jagħtina rrida tajba biex l-Alla naqduh bl-onestà kollha. U għalhekk huwa il-medjatur ta' patt aħjar biex permezz tal-mewt li jindaħlet għal fidwa tal-ħtijiet li saru taħt l-ewwel rabta, dawk li huma msejħin jieħdu il-weda tal-wirt ta' dejjem. Dawk li huma msejħin huma prament aħna. Aħna li Alla sejħilna bl-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu qed jgħidilna hekk li aħna nirċievu il-weda tal-wirt etern. Lut Alla wedhom illi jagħtihom l-art ta' Iżrael u jkunu sikuri u jkunu jgħixu fis-sliem, araw id-differenza, l-qabża enormi. Issa hija weda ta' wirt etern. Wirt etern fil-ġenna infisha. Aktar tard fitra l-Lut meta l-awtur jagħti diversi lista ta' privileġġi illi aħna ngawdu, illi il-disċipli ta' Ġesu igawdu. Ara xi semmi, jgħid intom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sion, lejn l-amara tal-Alla ġifieri, lejn il-belt tal-Alla l-ħaj, Ġerusalem tas-sema. Lut qabel kellhom Ġerusalem f'Iżrael fejn kienu jmorru għal festi, fejn kellhom it-tempju, hemmhekk kienet iċ-ċentru tar-reliġjon tagħhom. Imma għalina Ġerusalem tas-sema. U lejn numru blat ta' anġli, lejn il-ġemal kbira u l-knisja tal-uliet il-kbar li huma miktubin fis-smawiet, lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, u lejn l-ispirti tal-ġusti li saru perfetti. Dawn huma kollha privileġġi, kollha barkiet illi aħna ngawdu. Għaliex? Minħabba dan l-aħħar ħaġa li tissemma hawnhekk. Irsaqtu lejn Ġesu, il-medjatur ta' patt ġdid u l-dem ta' traxxix li jgħid jew jitkellem ħwejjeġ aħjar mid-dem ta' Abel. X'jiġifieri? Id-dem ta' Ġesu jitkellem ħwejjeġ aħjar mid-dem ta' Abel. Abel demmu għajat mill-art meta qatlu Kajjin, għajat mill-art għal-vendetta. Għal-vendetta, għal-ġustizzja. Id-dem ta' Ġesu jgħajat għal-maħfra. Jgħajat għal-maħfra, jgħajat għal-ħnina tal-Alla. Tiftakru dak il-pubblikan li fit-tempju bindiema għal dik it-talba qasira, u Alla ħen għalija il-midneb. Il-kelma li juża hemmhekk kun propizzjuż. Ħen għalija minħabba sakrifiċċju illi attwalment jaqla l-maħfra. Dak il-pubblikan Ġesu jgħid illi niżel id-dar ġustifikat. Aktarx mill-ieħor li kien reliġjuż u qed jafda fih innifsu. Dak niżel ġustifikat li d-dar maħfur milquh minn Alla. Milquh minn Alla minħabba l-fatt illi storikament u din il-Bibbja tenfasizza il-fidi tagħna l-aħwa. Għandha l-eruq tagħha. Imniżla fil-font fl-istorja ta' d-dinja tagħna. Hija bbażata fuq fatti li ġraw. Ebda reliġjon oħra. Ma tista' tgħid li reliġjonijiet l-oħra huma filosofiji, tagħlim, il-fidi Kristjana hija bbażata fuq avvenimenti reali li ġraw fuq id-dinja reali tagħna. Ġifieri Alla indaħal, Alla intervjena.
Ġesu sikwit jgħid il-missier li batni, appuntu il-milja tas-salvazzjoni tal-Alla seħħet meta Ġesu niżel mis-smewwiet kif infatti ngħidu fil-kredu mill-antik il-Knisja tgħallet tajtek u bir-raġun. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Pawlu jiddeskrivi l-umiljazzjoni ta' Kristu. Kristu li huwa divin f'kull sens. Etern, daqs il-Missier u l-Ispiritu Santu. Pawlu jgħid kif Kristu battalli nnifsu. Filippin 2, vers 6. Għalkemm kien f'sura tal-Alla Ġesu. U ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla, għaliex ma kienx xi ħaġa misruqa għalih illi jgħid u jikklejmja li huwa Alla. Għax infatti hekk hu. Kellu kull jett illi hu jgħid li huwa Alla. Għax infatti hekk hu. Għalkemm kien f'sura tal-Alla ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla, iżda xejjel li nnifsu. Battallu nnifsu. Meta ġie mwieled mill-Verġni Marija u għex fostna, tajjeb, in-nies meta kienu jiltaqgħu miegħu jitkellmu miegħu, x'kienu jaraw sempliċi bniedem. Sempliċi bniedem. Ma għal dawk li jemnu bħalma kien Ġwanna l-Apostlu. Jgħid aħna rajna l-glorja tiegħu, glorja bħal tal-liben waħdin mingħand il-Missier mimli grazzja u verità. Ma Pawlu qed jgħid hawnhekk huwa li Alla liben sar bniedem bħalna, xejlu nnifsu, ħafu s-sura ta' għaddej. Anzi l-kelma propja hija il-sir. U kien magħmul fi xbija tal-bnedmin u wara li minn barra nstab bħala bniedem u miljalu nnifsu. Jekk naraw kwalunkwe Evanġelu minnhom l-erba', naraw kif Ġesu għadda jagħmel it-tajjeb, għadda jservi, għadda jfejja, jgħallem, juri l-kumpassjoni tiegħu l-ħnina tiegħu lejn nies. Ma ġiex biex ikun servut, ġie biex iservi. U appuntu bl-umiljazzjoni tiegħu Ġesu allura seta iwettaq il-kariga tiegħu bħala medjatur, bħala dak li jista' jressaqna għand il-Missier u bih u permezz tiegħu ingawdu il-barkiet kollha illi Alla l-Missier għandu għalina. Imbierek ikun Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li bil-ħnina kbira tiegħu reġgħu welidna mill-ġdid permezz tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Tarawha? Il-ħnina tal-Alla taslilna permezz tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Pawlu fl-Efesin kapitlu 1 vers 3 jgħid l-istess ħaġa pratikament. Imbierek ikun Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna fl-imkien ta' smewwiet kull barka spiritwali permezz ta' Kristu Ġesu. Kull darba. L-barkiet, il-rida tajba ta' Alla tintwera appuntu fi Kristu Ġesu Sidna. Kolossin 2 vers 9 allura Pawlu jgħid jiftilna għajnejna iwissina dwar il-periklu illi il-ħarsa ta' qalbna tkun imdawra minn fuq Kristu għal ħwejjeġ oħra. Il-Knisja hija l-għarus ta' Kristu u għandha tkun fidila lejh u tfittax lilu biss. Għalhekk Pawlu jgħid araw li ħadd ma jħassarkom filosofija fieraħ skont l-elementi tad-dinja u mhux skont Kristu għax fih tammar il-milja kollha tad-divinità fil-ġisem. U intom mimlijin fih. Smajtu għadin? Bi Kristu. U minħabba Kristu aħna mimlijin għandna il-fullness ta' dak kollu li Alla jrid jagħtina. Tagħna u appuntu meta nitkellmu dwar it-tama tagħna, il-fatt li Alla beda biex jagħtina u qiegħed iwedna solennement illi għad iwassalna fit-destinazzjoni li huwa ħejja għalina permezz ta' Kristu. Fejn Kristu qiegħed fuq l-eminja ta' Alla, hemmhekk ukoll
Kristu għad wassalna. Kristu daħal bħala il-prekursur, bħala dak illi ġera qabilna u la darba huwa fis-smewwiet aħna wkoll. Il-fidili tiegħu dawk li huma maqudin miegħu permezz tal-fidi għad ikun fis-smewwiet ukoll. Meta kien fil-ċenaklu qed ikellem lid-dixxipli għalihom għaliex jiena ngħix, intom tgħixu wkoll. Il-tama tal-bniedem tinsab allura jekk dan il-bniedem huwiex maqut ma' Kristu, għandu xi relazzjoni ma' Kristu li huwa il-medjatur tagħna. Għadt li Kristu illi huwa f'kull sens Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Ġesu huwa wkoll bniedem. Bniedem illi kien jgħejja, kellu bżonn jitgħallem, kellu bżonn jorqod. Bniedem illi kien kapaċi isofri. U finalment ukoll bħal kull bniedem ieħor Ġesu rat ruħu fuq is-salib. L-unika differenza bejna u Ġesu bħala bniedem hija l-fatt li Ġesu kien bla dnub. Ġesu kien dak il-bniedem li Alla għal darbtejn bleħen mis-sema qal xejn għalih u qal dan hu ibn il-maħbub li fih jiena sibt il-għaxqa tiegħi. Alla li Ġesu qallu int toġobni. Il-ħadd iżid magħha. Però s-sorpriża hija din li dawk li huma fi Kristu Alla wkoll jasal biex japprovhom, jaċċettom, jilqahom. Efesin 1:7. Aħna milqwejn fil-maħbub ibnu. Milqwejn fil-maħbub ibnu. Daqshekk hija importanti il-medjazzjoni ta' Kristu. U allura mistoqsija tiegħi din. Is-sottomettejt ruħek għalih għal dan Ġesu li l-Bibja tippreżentah bħala t-tama tagħna, it-tama tal-glorja tagħna. Is-sottomettejt ruħek għalih dort leħ, bl-indiema dort leħ bħala dak li kapaċi iwaslek għand il-missier. U jippreżentak bla teba, bla għajb, bla difett. Qudiem l-missier b'eżultanza u fer kbir. Ġesu, fi Ġwanna 5:27 jgħidilna tassew ngħidilkom. Jekk wieħed jisma' kelmti u jemmen f'dak li bagħatni, għandu l-ħajja ta' dejjem. U ma jiġix għal kundanna iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja. Xweda tremenda. Imma rridu nifhmuha min jisma' kelmti. F'liema sens tisma' kelmtu. Ġesu band oħra jgħid illi mhux kun jgħid li mulej jidħol fis-salt ta' smewwiet. U jxebbaħ ir-raġel illi jagħmel kelmtu jobdieħ bħala dak ir-raġel li bena dar fuq il-blat. Ġew l-irwiefen, inqalaw l-arar, ħabtu fuq dik id-dar baqgħet soda għax kienet mibnija fuq il-blata. U allura Ġesu qed jekk min jisma' kelmti fis-sens illi tisma' il-messaġġ hekk illi inti tobdieħ. Illi tobdieħ. Jisma' kelmti. Noqogħdu għas-sovranità tiegħu bħala s-sultan. Illi Alla ħatar fuq uliedu kollha. Bħalma l-Anġlu Gabriel qal lil Marija. U jkun kbir u jissemma bejn il-għol u l-mulella jagħtih it-tron ta' missieru David. U jsaltan għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob. U għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. Min huma il-membri jew is-sudditi tas-saltna tiegħu huma dawk illi jarfu illi huwa s-sultan, l-uniku sultan maħtur fuq il-bnedmin għas-salvazzjoni tagħhom. Ġesu bħala l-medjatur irridu nilqgħuh bħala s-sultan tagħna, bħala dak li għandu dritt jagħtina liġijiet biex aħna nosservawhom, bħala l-qassis il-kbir tagħna illi offra sakrifiċċju wieħed għal maħfra ta' dnubiet u wkoll bħala l-profeta, il-profeta l-kbir illi Mosè stess ħabbar minn qabel meta qal Alla ta' għajmilkom profeta bħali isimgħu minnu u dawk kollha ma semgħux minnu jkun maqtuwejn minn fost il-poplu.
Ġesu l-medjatur huwa profeta u qassis u sultan. U jidin il-qawħ kif inhu fil-milja kollha tiegħu. Is-sottomettejt ruħek għalih. Di l-kwistjoni li tagħmel il-ħajja tagħna jew vana jew qar minn firħa traċedja jew inkella nsibu il-lena u l-feliċità tagħna permezz ta' Kristu Ġesu. Jekk inti diġà għaraft il-Ġesu u milt quddiemu u għaraftu bħalma huwa tassew. U allura jiena ngħidlek żomm sħiħ miegħu. Żomm sħiħ miegħu għax ħafna jibdew u jiżvijaw. Ħafna jibdew u mbagħad jagħtu każ lajta tas-sireni ta' ilħna oħra. Ġesu jgħid in-nax tiegħi jisimgħu leħni. Jisimgħu leħni. U jien narafhom u nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u ma jitilfu qatt. Huwa importanti li aħna nżommu sħiħ ma' Kristu. Illum qed jiġu ħafna proposti, ħafna ideat u ħafna suġġerimenti illi prattikament m'għandek ebda bażi għalhom fl-Iskrittura. U ma qed ifittex il-ħolm, u ma qed ifittex l-esperjenzi, u ma qed ifittex il-mirakli u ħwejx ta' barra minn hawn. Le. L-importanti għall-Kristjan huwa li hu iżomm sħiħ ma' Kristu. Żomm sħiħ miegħu. Bħalma il-fera se tgħix jekk tkun imqabda sod mad-dielja. Jekk inti sottomettit ruħek għalih u qiegħed iżomm sħiħ miegħu. Jew ukoll ir-responsabilità tiegħek li inti tarfu lil ħadd ieħor. Jekk aħna ta' bilħaq konvinti illi Ġesu huwa l-uniku medjatur. Huwa l-uniku tama għal bnedmin, allura rridu narfu il-ħadd ieħor. Pietru ma qatx jomoda lanqas qatt jinħab wara subaħ meta kellu jitkellem quddiem kapijiet tal-poplu u qalilhom għax m'hemmx isem ieħor mogħti fost il-bnedmin li bih jeħtieġ inkunu salvati ħlief l-isem ta' Ġesu Kristu. Llum jekk ngħidu l-istess ħaġa, in-nies ħajdulna moħħna magħluq, ħajdulna preġudikati, ħajdulna li aħna nobodu lil ħadd ieħor. Onestament laħwa, naħseb jiena nkun qegħdin nħobbuhom. Meta nurruhom fejn hija t-tama tagħhom. It-tama mhux tama li tispiċċa f'delużjoni, f'diżappunt, ma tama li tissarraf f'barka u feliċità. Laħ l-istess l-Apostlu Pawlu wkoll. Kull femmar ma beżax jgħid illi pereżempju fl-Atti 13 jgħidilna kunu għafu mela irġielu waħwa illi permezz tal-bniedem. Permezz tal-bniedem huwa. Pawlu qed jipproklama medjatur. Xi ħadd li jista' jwassalhom għand Alla, permezz tal-bniedem. Il-maħfra tad-nubiet hemm xandra lilkom u bih daw kollha li jemnu huma ġustifikati minn weġ kollha. Alla jilliberhom mill-kundanna. Alla jeħlishom mill-ħtija tagħhom. L-infern mhuwiex għalihom. Anzi, għall-kuntrarju. Alla jilqaħħom fi ħdanu. Dawn huma ġustifikati minn weġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. La bil-liġi ta' Mosè waqqas bebda liġi oħra, waqqas bebda reliġjon oħra, ma nistgħu nkunu ġustifikati ħlief Ġesu Kristu. Għax hu l-uniku wieħed illi xerred demmu bħalma qal Ġovan il-Battista il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. X'dinja hi din? Hija dawk kollha li attwalment jisimgħu iduru lejh u jħadnuh bħala l-uniku tama tagħhom.